insemmilkom nilqakom għal programm News.mt. Xahar wara ieħor nirrapportaw kif is-settur turistiku qed jirreġistra rekord wara ieħor. Iżda żgur li t-turisti ma jiġux mix-xejn. Fil-programm tal-lum il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' tħarsa lejn id-diversi niċċeġ turistiċi illi pajjiżna joffri lil barranin. Is-sena li għaddiet pajjiżna reġa' ra monti rekord f'dawk li huma waslit ta' turisti. Turisti li jfittxu l-Malta għall-btala ta' mistrieħ, ix-xemx u l-baħar jew inkella xi ftit tal-kultura u storja. L-ammonti ta' turisti żdiedu minħabba diversi fatturi. L-Ewropa rkupprat xi ftit mill-kriżi ekonomika filwaqt li pajjiżna qed isir iktar attrajenti. L-aċċessibilità anke permezz tal-linji tal-ajru low cost żdiedet ħafna u din is-sena mistennija jkun hemm 3 linji tal-ajru ġodda li jibdew joperaw minn u lejn pajjiżna. Iżda l-Awtorità tat-Turiżmu Maltija ma sserraħx fuq hekk biss. L-MTA qed taħdem biex issaħħaħ niċeġ diversi ta' turiżmu fosthom dawk tal-mużika, l-isport u t-tiġijiet. U f'kull każ hemm ħidma li qed tħalli r-riżultati. Ix-xena mużikali hija waħda li tħalli ħafna frott, b'mod partikolari iżżid il-viżibilità ta' Malta fuq is-social media u għalhekk isservi ta' reklam qawwi mal-udjenza żagħżugħa. Fil-każ tal-Isle of MTV dan kien saħansitra analizzat permezz ta' riċerka dettaljata biex hekk il-pajjiż jassigura li qed jieħu valur għal dak li qed iħallas. Edward Zammit mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu tkellem dwar l-importanza ta' analiżi ta' dan it-tip li għall-ewwel darba saret fuq l-Isle of MTV tas-sena li għaddiet. Meta tagħmel analiżi bħal dan ikun importanti biex inti tkun taf kemm qed jasal l-isem tad-destinazzjoni tagħna. Fil-fatt l-analiżi ta' din is-sena rriżulta illi bħala dak li ngħidulhom touch points fejn television, social media, websites u dak kollu li jista' jmiss missejna 315 miljun touch point. Li huwa impressjonanti, ku kellek dak is-sarfu f'kemm jiswa f'advertising u f'reklamar, tħallas ħafna flejjes kbar. L-analiżi saru fuq 3 livelli. Wieħed li analizza l-kampanja fuq il-mezzi pubbliċitarji kollha tal-Viacom, ieħor analizza kampanja indipendenti ffukata fuq is-social media u ieħor li tratta mistoqsijiet magħmula fuq kampjun ta' 1800 ruħ maqsuma bejn 1600 ruħ udjenza tal-MTV u 200 oħra li mhumiex. Ir-riżultati miksuba meta wieħed jiġbor il-mezzi kollha pubbliċitarji tal-Viacom u l-artist bħal Twitter, Facebook, Instagram, etc. intlaħqu mhux inqas minn 315 miljun touch point, jiġifieri kemm il-messaġġ b'xi mod jew ieħor ikun miss ma' konsumaturi. F'kampanja separata iffukat fuq social media għal Malta Music Week u Isle of MTV fuq Facebook waħdu intlaħqu mhux inqas minn 5 miljun u 600,000 persuna. Biss fil-mat li kien ittella fuq Facebook ukoll kellu 1,700,000 view u 1,200,000 azzjoni, jiġifieri likes, shares, clicks u kummenti. Ħafna jiddependi fuq il-popolarità tal-artist magħżul u f'dawn l-aħħar snin l-MTA qed tinsisti iktar minn qatt qabel li l-line-up ikun wieħed attrajenti. Bdejna naraw nkunu ċerti iżjed meta jintażel l-artist li jkun artist ta' ċertu fama. Tqis li inti meta jiġi artist ukoll tista' tiggwadanja wkoll biex il-prodott tiegħek jimxi l-qudiem. Tik eżempju, wieħed mill-artisti li ġie s-sena l-oħra b'sempliċiment tweet tiegħu f'20 minuta minn meta tefa' tweet tiegħu kellu 260,000 hit. Li għalina huwa importanti minn iktar minn sempliċiment għandna l-logo ta' Malta. Għalina dak huwa importanti ħafna iżjed bħala promozzjoni.
L-I Love MTV se jerġa' jsir din is-sena u dettalji dwaru mistennija jitħabbru fil-jiem li ġejjin. Għalkemm f'dan l-istadju ftit nistgħu niżvelaw, jirriżulta li din id-darba se jkollu libsa iktar friska. L-10 edizzjoni mistennija tkun waħda kbira. Dis-sena l-10 sena. Se nkunu qegħdin nagħmlu launch hekk Alla jrid il-ġimgħa d-dieħla b'dera ġdida għall-avveniment. Dis-sena se jsir fit-28 ta' Ġunju, id-data tal-avveniment. Lejlit Festa, eżattament. Lejlit Festa u id-data hija magħmula wkoll magħżula apposta hija l-uniċi jumejn li m'hemmx futbol. Tal-Euro 2016. Eżattament. Allora kollha biħsieb. Importanti li tħares lejn dawk l-elementi kollha biex inti ma jkollekx koinċidenzi ta' affarijiet illi jistgħu itelfu mill-avveniment. 6 months ago, I sat in a meeting and someone suggested doing a festival in Malta. 6 months later, it's real. This is actually happening. Dan mhuwiex l-uniku avveniment mużikali li jiġbed barranin lejn pajjiżna. L-istess il-Festival Lost and Found li jiġbed eluf ta' żgħażagħ ftit axhur qabel l-I Love MTV. Sara l-ewwel darba s-sena l-oħra u se jerġa' jsir din is-sena. Issa għandna 70% li diġà minn dawk l-14,000 li huwa mibjuwajn minn daw il-biljetti u għatem ħafna nies li għadhom requesting to come and book through us. Zidna ġurnat oħra is-sena l-oħra ngħidna li ħafna nies ġew for 5 to 6 nights u dis-sena diġà qed jiżdiedu joqogħdu 7 to 8 and 9 nights. Therefore aħna għadna ejja nżidu iktar ġranet fil-programm u zidna iktar venues ifrixna x-xogħol li ħafna iktar postijiet. Imbagħad hemm avvenimenti oħra b'tema differenti, ngħidu aħna l-Festival tal-Organi li jsir għall-5 ta' Novembru u l-Festival Barok li qed isir bħalissa. Għaliex Malta tista' sservi ta' palk għal kull okkażjoni, jekk hux avveniment kbir fil-miftuħ jew wieħed li jitlob sfond sinjur u intimu. Bl-istess mod, Malta tista' sservi ta' sala ta' tiġijiet mill-isbaħ għal dawk il-koppji li jkunu qed ifittxu pajjiż li fih imorru biex jiċċelebraw is-Sinjorsi. Niċċa oħra li l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu qiegħda tagħti importanza kbira, partikolarment fir-Renju Unit. Is-settur ta' wedding tourism huwa attrajenti peress li huwa stmat li jħalli introjtu ogħla minn normal fil-pajjiż, kemm fil-qasam tat-turiżmu kif ukoll setturi oħra li joffru servizzi relatati. Wedding tourism għandu wkoll effett pożittiv fuq in-numru ta' turisti peress li jiġġenera gruppi ta' ħbieb u familjari li jabbinaw btala f'pajjiżna mat-tiġ tal-koppja. Aħna għandna sitwazzjoni fejn għandna tiġijiet din is-sena fejn se jiċċarterjaw anke 3 ajruplani. Mhix ċajta. 3 ajruplani għal tiġ. Issa tista' timmaġina mhux ġast it-tiġ imma x'se jħalli fl-ekonomija. Skont informazzjoni miġbura mir-Reġistru Pubbliku fl-2015 kien hemm 825 żwieġ fejn il-koppji kienu 2 li huma ta' nazzjonalità barranija. Iżda xi jwassal biex koppja tagħżel pajjiżna ċelebrazzjoni ta' żwieġ tagħha? One News kien tkellem ma' koppja mir-Renju Unit. I think everything out here in terms of the quality, the band that we've booked, the kind of venues that you get here, the quality is amazing and you would never get that kind of quality for the same price over in the UK. The cost of weddings in the UK is extremely high and that's often for quite sort of basic packages, whereas over here for the same amount you can just get unbelievable quality. So that really was a big factor for us in deciding to kind of get married in Malta. Iżda hemm iktar minn hekk, il-lingwa u t-temp huma wkoll fatturi importanti. Everyone was so nice and pleasant. Everyone speaks English, which is really, it just makes it easier to kind of to book things, and we knew that the registrar would speak English as well and do the ceremony in English rather than us having to have a translator. The weather was another reason for why we wanted to come to Malta.
The UK weather can be very unpredictable, whereas in Malta I think you've got a better chance of getting some sunshine and some nice weather. Bir-riformi mwettqa fil-liġi ta' żwieġ ċivili, illum infetaħ suq ġdid fejn pajjiżna qed ikun reklamat bħala post attrajenti għal żwieġijiet ċivili bejn persuni tal-istess sess. Fl-2015 saru attivitajiet ta' marketing fl-Italja, fil-Ġermanja, Svizzera u Awstrija, kampanji ta' marketing dedikati għal din in-niċċa, kif ukoll attivitajiet bħal workshops u familiarization visits ma' operaturi turistiċi li jiffukaw fuq turizmu LGBT. Fil-Parlament, il-Ministru tat-Turizmu Edward Zammit Lewis qal li l-ħidma ta' promozzjoni fis-settur ta' wedding tourism se tkompli tikkonsolida ruħha fir-Renju Unit, filwaqt li tintensifika fl-Italja u l-Ġermanja, l-Awstrija u l-Iżvizzera u se tiġi varata fil-pajjiżi Nordiċi, l-Olanda, il-Belġju u l-Amerika. U minna mur għal daqqa ta' ballun, għax meta f'Jannar l-Ewropa tkun miżawda bil-ksieħ u l-borra, pajjiżna jista' joffri sfond mill-isbaħ u prattiku għal timijiet madwar l-Ewropa li jkunu jridu jagħmlu xi kamp ta' taħriġ bogħod mill-kesħa ta' pajjiżhom. Xi ħaġa li kkonfermata r-riċerka li saret mill-kumpanija Ġermaniża SLFC. L-organizzatur Helmut Hamhoff fisser kif pajjiżna joffri diversi aspetti pożittivi li jagħmlu lil Malta il-post ideali għat-taħriġ. We made 1 year of market research and we find out that Malta would be a fantastic area. Short distances from the flight, short distances inside the country. And I think that was the reason why we decided to do trainees camp with teams in Malta. Fost il-bosta timijiet li se jkunu ġew Malta bejn Jannar u Marzu kien hemm dawk ta' PSV Eindhoven u Lega Warsaw, timijiet li jikkompetu f'fażijiet avvanzati ta' Champions League u l-Europa League. Fl-2015 il-kumpanija SLFC ħejjiet it-taħriġ ta' qabel jibda l-istaġun ta' iktar minn 140 tim professjonali. Helmut spjega kif it-timijiet bħal PSV Eindhoven aċċettaw li jiġu wara l-ispezzjonaw sew dak li kien propost lilhom. We offered them the location, they was coming here, they made a site inspection and they like the surrounding and then was the decision for them to come to Malta. Iċ-chairman tal-MTA Gavin Gulija fisser ma' One News kemm il-preżenza ta' dawn it-timijiet hija importanti f'perjodu tas-sena li jista' jkun ikkunsidrat iktar kwiet. Dawn jġibu l-familji tagħhom f'pajjiżna. Dan huwa tajjeb għaliex naturalment iżid fl-akkomodazzjoni fil-lukandi matul il-perjodu tal-ħarifa u tax-xitwa. B'mod partikolari x-xhur ta' Jannar, ta' Frar u ta' Marzu, fejn normalment it-turiżmu jkun naqra kwiet. Għax kif jgħid il-Malti bil-qatra l-qatra tintela l-ġarra. U l-kontribut li jistgħu jagħtu s-setturi differenti huwa wieħed kbir meta jingħaqad flimkien. B'hekk is-settur turistiku Malti jkompli jikber, jimpjega iktar nies u jsaħħaħ l-ekonomija Maltija. U b'dak is-servizz rajna uħud minn raġunijiet għaliex Malta qed issir destinazzjoni iktar favorita mal-barranin. Infakkarkom li dan il-programm flimkien m'edizzjonijiet preċedenti ta' News.mt tistgħu issibuhom fuq il-YouTube channel tagħna jew kellha fuq Facebook billi tfittxu One News Malta u tagħmlu like fuq il-paġna tagħna. Grazzi tal-li segwejtuna l-kumplament tas-serata tajba.